int għandek 89 jidir. Iwa, kważi design. U baqgħu sal-lum in-nies. Jibżaw minni ħaġa tal-iskantament. Baqgħu sal-lum. Kien hemm mument meta fallejt ġieli mort tapprova xi ħaġa u ma rnexxilekx. Jirik li xbet ajruplan narġa. Biex ħan noħodu bekbira tajli. Ent miġnu f'għazonta. Ma naħsibx li miġnu Ma naħsibx li miġnu. Il-training mod formali, meta qbattu? Xarrat barmi ta' zingu jien. Bartu bejdarajja u xarratlu. ċarrat barmil ta' zingu? Ġili tajt moment off? Le, ġili, għalli nuħu pieċin naqra fuqek jien. Għattara l-armanak. Iżgħal mistoqsijiet. Armin tijak. Tieħżina? Tieħżina? Jaqsam tifel. U ġi taħt il-karozza l-isem tal-Madonna għajni għaxek nitlef naqtuni. Għana xfiduċ kelli. The fuck, man.